Importanti illi nibqgħu kawteli. Hekk sostniet is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika Professur Charmaine Gawci waqt intervent fuq Net Television fejn spjegat li jekk kif il-Gżejjer Maltin jinsabu biss ftit jinbot milli joħorġu minn emerġenza tas-saħħa pubblika, xorta waħda il-pubbliku għandu jibqa' jżomm l-attenzjoni u jipprova kemm jista' jżomm id-distanzi soċjali kif ukoll jintlibsu l-maskri protettivi fejn hemm bżonn. Però ma jfissirx li għadda kollox. Xejn minn dan, aħna qegħdin nirrilaxxaw il-miżuri, però rridu li aħna nibqgħu nkunu kawteli. Charmaine Gawci spjegat li minkejja li fil-jiem li ġejjin ser ikunu jistgħu jiltaqgħu aktar minn 75 persuna f'daqqa, hija xorta waħda appellat sabiex il-pubbliku jevita il-folol, mod speċjali dawk il-persuni meqjusa bħala vulnerabbli. Fil-waqt li spjegat li jekk kopja tkun ser torganizza tieġ fil-ġimgħat li ġejjin, importanti li ma jkunux mistednin ħafna nies u li jżommu mal-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Aħna dejjem qed inwissu lin-nies li għandhom jevitaw fejn ikun hemm iffullars. Il-prinċipji bażiċi dejjem jibqgħu dawk l-istess. Li kemm tista' inti jekk ħatorganizza tieġ, importanti li dawn ikunu tieġ kemm jista' jkun inti ma tagħmlux kbir ħafna. Kif ninsabu ftit jinbiss il-bot mill-ftuħ tal-iskejjel fosthom skola sajf, il-Professur Gawci ammettiet li ser tkun diffiċli li persuna tikkontrolla tfal sabiex ma jersqux lejn xulxin. Għaldaqstant spjegat illi kemm jista' jkun it-tfal ser ikunu qed jiffrekwentaw lill-istess tfal binqas studenti fil-klassi. Hija sostniet illi l-mezzi ta' prevenzjoni għandhom jibqgħu attivi fuq il-mezzi ta' trasport tal-iskola. Fejn inti għandek it-tfal żgħar ħafna speċjalment ħajkun diffiċli li inti it-tfal ma jersqux qrib xulxin. Mala jkunu qegħdin joħorġu barra jkunu fuq il-mezzi tat trasport, importanti li t-tfal ikbar minn 3 snin jkunu qegħdin jużaw dawn il-maskri. Rigward il-fatt li l-pandemija tista' terġa' tfetx bil-qawwa fix-xhur ta' Settembru u Ottubru, is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika ma eskluditx kull eventwalità għaldaqstant saħqet illi qed jittieħdu miżuri sabiex il-pajjiż ikun preparat. Nafu li s-soltu jkollna l-influenza, ma nafux eżatt x'ħajjiġri mill-COVID, allura l-aqwa ħaġa li jkollok hija li inti tkun preparat. Charmaine Gawci insistiet illi importanti illi n-nies jibqgħu jmorru għat-testijiet għaliex il-virus għadu fostna. Missa għandna bżonn nagħmlu dan it-test, importanti li intom tikorru għaliex meta intom tiġu biex tagħmlu t-testijiet aħna nkunu nistgħu nkunu nafu eżatti anke l-prevalenza ta' dan il-virus fin-nies li m'għandhom l-ebda sintomi. Rigward il-ftuħ tal-Ajruport Malti, Charmaine Gawci sostniet illi persuni li kollhom kwalunkwe sintomu mhux ser ikunu qed jitħallaw jitilgħu abbord l-ajruplan kemm minn Malta kif ukoll minn barra minn Xtutna.